Is-salarji tad-disa' Chief Officers tat Transport Malta jvarjaw minn €40,000 għal €65,000 fis-sena. It-tarif ħareġ minn mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Leo Brincat. 3 minn dawn iċ-Chief Officers għandhom ukoll karozza mħallsa minn Transport Malta. Is-6 l-oħra jingħataw car allowance ta' €7,200 fis-sena. Kollha għandhom il-fuel u l-mobile imħallsa. 7 minnhom jingħataw ħlas ta' €280 għat-telefon tad-dar. Chief Officer ieħor jingħata ħlas ta' €600 għat-telefon tad-dar. Il-kol kemm huma jirċievu allowance ta' €170 għal ħlas tal-internet tad-dar tagħhom. Għandhom ukoll imħallsa polza tal-assigurazzjoni tas-saħħa għalihom u għal uliedhom ta' taħt il-25 sena. 8 mid-9 Chief Officers jikkwalifikaw ukoll għal performance bonus ta' 15% illi fil-prattika jvarja minn €6,000 għal €9,000 oħra fis-sena. Min-naħa tiegħu l-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, Stanley Portelli, għandu salarju ta' €81,000 fis-sena, jew €220 kuljum. Apparti li għandu karozza, fuel, mobile, telefon u internet imħallsa, Portelli jikkwalifika huwa wkoll għal performance bonus ta' 15%, jiġifieri €12,000 oħra. Dan ifisser li potenzjalment Stanley Portelli f'sena jista' jidaħħal ma' €93,000 fis-sena. Transport Malta fl-aħħar ġimgħat kienet fil-mira ta' kritika qawwija kemm minħabba tfassil tar-rotot ta' trasport pubbliku u kif ukoll minħabba l-konġestjonijiet kbar ta' traffiku illi jinħolqu wara li jinbdew xogħlijiet f'daqqa fuq numru ta' toroq arterjali.